Ronnie MacKay instab ħati li prova jxaħħam u jbagħbas ir-riżultat tal-logħba tat-tim nazzjonali Malti ta' taħt il-21 sena u l-Maġistrat Joe Mifsud bagħtu Sentejn Ħabs u mmultah €2000. Fl-istess sentenza l-Maġistrat appella biex il-pieni marbuta ma' każijiet ta' korruzzjoni fl-isport għandhom jiżdiedu u jkunu tassew jirriflettu l-ħsara li dan l-att kriminali iwassal għalih. Il-każ imur lura l-Marzu tal-2016 meta kien allegati li l-logħba bejn Malta u l-Montenegro ta' taħt il-21 sena kienet imbabsa u MacKay u oħrajn kienu jippruvaw jxaħħmu wkoll b'rabta mal-logħba kontra Repubblika Ċeka fl-istess ġimgħa. Rapport dwar dan sar mill-Integrity Officer tal-MFA 3 ijiem wara l-logħba tal-Montenegro li Malta tilfet 1-0 u 3 ijiem qabel il-logħba tar-Repubblika Ċeka. Dwar dan it-tixħim kien diġà ammett akkużi Sejbil Żammit, plejer tal-futbol li għalkemm mhux parti mit-tim nazzjonali intuża fl-iskema għaliex numru ta' plejers li jilbsu l-flok ta' Malta huma ħbieb tiegħu. Min dan il-każ ġie stabbilit kif il-moħħ wara dan l-attentat tixħim kien Ronnie MacKay illi l-għadba tal-qorti mhux l-ewwel darba illi rifisa bħala akkużat. Mis-sentenza ħarġu sew ħafna r-ruoli li kellhom Żammit u MacKay tant illi ngħatek. Sejbil Żammit kien ir-runner u bil-forsi li l-plejers kollha jsemmu lil Sejbil bħala l-persuna li avviċinhom. Ronnie MacKay kien il-persuna li sab il-finanzjer. Fix-xhieda ħareġ li l-imputat kien il-persuna li ħaħsib iġib il-persuna Asjatika hawn Malta biex dan jew għal min kien qiegħed jidher jilagħbu il-flus. Dan jitfa' dawl fuq il-link ma' kriminalità organizzata barra minn Malta.